Malta intgħażlet mis-sit internazzjonali The Wall Street Journal mal-aqwa 10 destinazzjonijiet li wieħed għandu iżur f'din is-sena li għadna kemm bdejna l-2025. Il-ġurnal Amerikan segwit minn miljuni madwar id-dinja jippubblika din il-lista ta' pajjiżi kull sena biex jagħti paril lil min se jivvjaġġa u din is-sena beda propju pajjiżna. Il-Wall Street Journal jiddeskrivi lil Malta bħala pajjiż bi storja rikka ħafna mill-Feniċi għall-Ingliżi sakemm kiseb l-indipendenza fl-1964 biex illum u stat modern u msieħeb fl-Unjoni Ewropea. Intqal ukoll li dan il-wirt storiku li għandna f'pajjiżna qed jintuża f'films mill-aqwa u hawn issemmow Gladiator 2, Napoleon u Game of Thrones. Il-Wall Street Journal isemmi ukoll bi prestiġju kif f'Ottubru li għadda infetaħ il-mużew magħruf bħala Spazju Internazzjonali tal-Arti Kontemporanja il-Majkas li qed jilqa' fih xogħlijiet artistiċi minn madwar id-dinja. F'dan l-istess artiklu mis-sit Amerikan minn barra Malta jissemmaw ukoll postijiet fl-Olanda, fil-Ġappun, fl-Istati Uniti stess u fil-Kolombja fost oħrajn. Din mhijiex l-ewwel darba li Malta issemmit bħala destinazzjoni ideali li wieħed għandu iżur għall-btala. Fost dan fl-aħħar jiem kien hemm is-sit Internazzjonali Express li għażel il-pajjiżna bħala il-post perfett għal vakanza fix-xitwa.